U-turn oħra mill-gvern ta' Joseph Muscat, din id-darba minn Evarist Bartolo. Il-Ministru tal-Edukazzjoni l-ewwel issosti li m'hawnx nuqqas ta' għalliema, iżda f'inqas minn 3 ijiem wara jgħid li issa se jkollu jdur fuq l-għalliema barranin. Meta ftit tal-ġranet ilu Evarist Bartolo kien mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar jekk hawnx nuqqas ta' għalliema fis-settur tal-edukazzjoni u baqa' jinsisti li m'hawnx nuqqas ta' għalliema, speċifikament fil-Malti u fil-Matematika. Aħna qed nippreparaw il-xogħol għas-sena d-dieħla u sa fejn naf jien għandna biżżejjed għalliema tal-Malti u tal-Matematika. Pressat b'aktar domandi, il-Ministru tal-Edukazzjoni baqa' jinsisti li m'hemmx nuqqas ta' għalliema. Sa fejn naf jien fil-każ tal-Malti konna impjegajna lill-għalliema kollha li jistgħu jgħallmu l-Malti u sa fejn naf jien m'għandniex nuqqasijiet. Iżda meta mistoqsi mill-Gazzetta di Malta Independent on Sunday, Evarist Bartolo konferma li bħalissa għaddejjin taħdidiet biex jiġu impjegati għalliema barranin, dan minħabba nuqqas kbir ta' għalliema li ilu jippersisti f'pajjiżna għal dawn l-aħħar snin. Meta mistoqsi jekk l-għalliema barranin u se jiġu impjegati biex tkun indirizzata l-problema ta' dan in-nuqqas, Bartolo qal li għalliema barranin diġà huma impjegati fl-iskejjel indipendenti u tal-Knisja. Għalhekk huwa sostna li fejn ikun hemm il-bżonn l-għalliema barranin jistgħu wkoll jiġu impjegati fl-iskejjel statali. Evarist Bartolo ammetta wkoll li qed tkun ta' sfida kbira biex jiġu attirati aktar żgħażagħ lejn il-professjoni tal-għalliema. L-MUT ilha xhur sħaħ tinsisti li fl-iskejjel hemm nuqqas kbir u inkwetanti ta' għalliema u LSEs. Dan hekk kif ftit ġranet oħra tibda sena skolastika ġdida li magħha bla dubju iġġib sfidi kbar fuq l-għalliema.